Matul is-sena li għaddiet ir-rata ta' suċċess ta' persuni li ħarġu tqal bis-saħħa tal-proċess tal-IVF pajjiżna żdiedet b'20%. Dan tħabbar mill-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela waqt li wieġeb mistoqsijiet parlamentari li sarulu mid-deputata Laburista Romilda Zarb. Fost l-oħrajn tenna li rata ta' persuni li ħarġu tqal fl-2024 permezz tal-IVF kien ta' aktar minn 46%. Dan fil-waqt li r-rata ta' dawk li weldu trabi minn proċessi tal-IVF fl-2022 kien ta' 26.64% u 26.88% fl-2023, rispettivament. Brabta ma' din l-aħbar One News tkellem ma' Simona Tart, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għal Protezzjoni tal-Embrijun, li bdiet taħdem fl-2013 mindu skatta tassew il-proċess biex aktar persuni ikollhom iċ-ċans li jsiru ġenituri. Rajna qabża kbira fil-pregnancy rate mis-snin ta' qabel. Din is-sena kważi għandna qabża ta' kważi 20% fejn tidħol pregnancy rate, dan huwa kollu frott it-tibdiliet li saru fil-liġi, ovvjament bl-introduzzjoni ta' servizzi ġodda wkoll. Il-kap eżekuttiv kompli tispjega li bis-saħħa ta' diversi inizjattivi naħa l-Gvern, is-servizzi tal-IVF ġew imtejba 3 darbiet. B'dan il-proċess jingħata fil-privat u l-ispejjeż kollha jħallasom il-Gvern. Minn barra hekk illum il-ġenituri li jaħdmu għal rashom u għaddejjin minn trattament tal-IVF qed igawdu sa 100 siegħa lif imħallas mill-Gvern u ħafna miżuri oħrajn. Din il-liġi tbidlet issa 3 darbiet minn meta daħlet fis-seħħ. Għanna definizzjoni ġdida ta' xi tfisser ċiklu, jiġifieri n-nisa ikollhom ċans ikollhom iktar numru ta' ċikli, l-introduzzjoni ta' użu ta' donaturi kemm ta' sperm u kif ukoll ta' bajt, kif ukoll it-tibdil li sar fil-liġi fejn issa nagħmlu wkoll is-servizzi tal-PGTM. Sa dan it-tant ġie spjegat li minn meta twaqfet l-Awtorità għall Protezzjoni tal-Embrijun sal-lum twildu 711 tarbija. Da minn barra li hemm 117 il-ġenitur prospettiv ieħor li qed jistennew li jweldu 134 tarbija fix-xhur li ġejjin. Il-Ministru spjega wkoll li l-Gvern beda jirrifondi l-mediċini għas-servizzi ta' riproduzzjoni assistita sa minn Jannar tal-2022 għal ġenituri prospettivi li kienu qed jirċievu servizzi fl-Art Clinic tal-Isptar Mater Dei. Dan ġie estis minn Jannar tal-2023 ukoll għal ġenituri prospettivi li kienu qed jirċievu servizz fil-kliniċi privati f'pajjiżna. Il-Ministru ħabbar li sal-lum ibbenefikaw minn din ir-refużjoni 1342 ġenituri prospettivi. Il-total ta' rifużjonijiet mogħtija jammontaw għal kważi 2 miljuni u 300,000 euro sissa.